L-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali fil-25 ta' Mejju huma l-bidu ta' triq għall-Partit Nazzjonalista. Hekk iddikjara l-kandidat tal-Parlament Ewropew Frank Psaila. Għall-25 ta' Mejju ħbib tiegħi huwa bidu ta' triq. Frank Psaila huwa l-kandidat favorit ta' Adrian Delia. Delia jrid li Psaila jiġi elett fil-Parlament Ewropew sabiex ma' Roberta Metsola u David Casa ikomplu jiġġieldu fl-istituzzjonijiet Ewropej kontra Malta u jibqu jagħmlu l-ħsara kontra l-Gvern fi Brussell. La darba Delia qed jaħdem qatih biex Frank Psaila jiġi elett ma naqsux it-tifħir lejn Adrian Delia li qed jagħmel minn kollox sabiex il-Partit Nazzjonalista jerbaħ dawn l-elezzjonijiet. U kellu jkun biss dan ir-raġel Adrian Delia li joħroġ u quddiem il-partitarji għawdxin il-kap nazzjonalista Adrian Delia kritika lil Partit Laburista talli għażel l-islogan Malta f'qalbna. B'Adrian Delia qal li qatt mhu se juża l-islogan Malta f'qalbna. Issu nagħmlu slogans u ngħidu għax Malta f'qalbi u għawdex f'qalbi. Adrian Delia li kemilu jmexxi l-Partit Nazzjonalista qatt ma kkundanna u faħħar biss lill-Ewroparlamentari Roberta Metsola u David Casa meta fl-istituzzjonijiet Ewropej ħadmu kontra Malta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.